Diversifikazzjoni u l-firxa fil-portafol tal-investitur huwa kunċett popolari ħafna llum il-ġurnata. Għaliex l-investitur qiegħed jifhem l-importanza li aktar ma jifrex, aktar ikun qed inaqqas ir-riskju. Meta qegħdin ninvestu f'skemi kollettivi forsi t-tradizzjonali mdorrijin li l-fund manager se jmur direttament waħi jifrex fuq is-suq. Però bil-kunċett tal-multi manager hemmhekk għandek il-fund manager li ħajjikseb ħajinvesti f'fondi oħrajn u hekk ħajjifrex fuq esperti differenti. Il-multi manager concept ukoll huwa aċċess effettiv għall-investitur biex hu jifrex l-investiment tiegħu kemm jekk ikun ħajinvesti b'ammonti żgħar u kemm jekk ikun ħajinvesti b'ammonti kbar. Multi Manager Fund huwa fond li jinvesti fuq ħafna fondi oħrajn u hemmhekk ħajkun hemm taħlita ta' fund managers differenti. Kull fund manager ikollu stil differenti kif jinvesti. Jista' jkun fil-basket stess ikollok min fund managers li jkunu qegħdin jinvestu fis-swieq differenti jew f'setturi differenti jew jużaw assi li huma simili. Jekk nieħdu eżempju, jista' jkun f'basket fond ikollok fund manager li jkun espert qed jiffoka fuq kumpaniji li jkunu kbar u stabbli għal portafol u fund manager ieħor li jkun qed jistudja kumpaniji żgħar li dan jara li daw ħajkbru fil-futur. Il-multi manager concept iġib ukoll benefiċċji miegħu għaliex l-investitur qed jifrex aktar, qed inaqqas ir-riskju, hemm likwidità, ukoll qed jixtri prodott wieħed u qed jifrex fuq ħafna investimenti differenti mingħajr ma jrid joqgħod iħabber rasu u jirrevedi l-investimentu. Multi manager concept ukoll iġib miegħu għodda speċjali għaliex il-fund manager sa jirrevedu kontinwament l-investimenti li jkunu għamlu. Il-kunċett tal-multi manager ukoll huwa mibni fuq il-kunċett li mhux l-esperti kollha ikollhom suċċess li jkollu jew jifhmu fis-swieq kollha. Allura huwa importanti ħafna meta ssir l-għażla tal-aqwa fond li kemm jista' jkun ħadem aħjar mis-swieq u anki mill-indiċi li jeżistu hemm barra fis-swieq finanzjari. Hawnhekk tkellimna ħafna fuq diversifikazzjoni. Multi manager fund l-investitu jkun qiegħed jiddiversifika speċjalizzazzjoni.